Tajjeb l-aħwa bonġu lil kulħadd u nittama li intom ukoll tinsabu tajbin, nittama li wkoll jinsabu il-membri tal-familja tiegħek kollha. U jalla wkoll li dan iż-żmien li qegħdin ngħaddu qed ikun żmien li mhux biss forsi dak li jkun jagħmel biċċa xogħol li s-soltu ma jagħmilhiex fejn jidħol id-dar mod speċjali, imma anke wkoll ikun żmien li wieħed qataħ b'xi ħaġa li tinteressa ruħu mingħajr ma jinħela ħin. Anzi wieħed tajjeb illi f'dan iż-żmien jara li qed iqassam il-ħin tiegħu sewwa. Waħda mill-affarijiet li ssuġġerejt u nkompli nissuġġeriha hija li wieħed ifittex ftit dokumentarji anke marbutin ma' dan is-suġġett li qegħdin nitkellmu fuq Earth and Space. Kemm YouTube, kemm anke wkoll Netflix u postijiet oħrajn, wieħed isib ammont ta' dokumentarji sbieħ xi wieħed jista' jsegwi. L-aħħar darba jekk tiftakru ftit fil-lezzjoni li kellna, konna bdejna nitkellmu daqsxejn dwar id-dinja, dwar anke wkoll ix-xemx, qisha ir-relazzjoni bejniethom, u konna tkellimna kif tinħoloq il-jum, kif jinħoloq il-lejl, kif tinħoloq sena, kif ukoll jinħolqu l-istaġuni. Illum se nibdew noħorġu ftit il-barra mid-dinja. U proprju se nkunu qegħdin nitkellmu fuq il-qamar tagħna. L-ewwel nett dan il-post il-qamar huwa post li minn dejjem kien jinteressa lin-nies, anke nies li ilhom ħafna fl-istorja, jiġifieri mhijiex xi ħaġa forsi mir-ritratti li hawn warajja ta' dawn l-aħħar ftit snin. Għaliex tajjeb li nsemmu li l-ewwel oġġett kbir ħafna li jidher fis-sema matul l-24 siegħa tal-ġurnata huwa proprju l-qamar. U din kienet xi ħaġa li taffaxxina ħafna lin-nies. Għaliex inti għandek dawk il-kwiekeb il-bogħod matul il-ġurnata forsi wieħed jara x-xemx, ma matul il-lejl jidher dan l-oġġett kbir ikkumparat mal-istilel l-oħrajn li ngħidulu l-qamar. U allura diversi nies fl-istorja pruvaw anke jaraw daqsxejn kif jistudjaw il-qamar mid-dinja, jaraw daqsxejn minn fejn ġie, minn x'inhu huwa magħmul. Imma ħaġa interessanti ħafna hija li din il-biċċa xogħol tal-qamar, dan l-istudju tal-qamar, beda jseħħ iktar viċin u wara t-tieni gwerra dinjija. Qegħdin nitkellmu bejn wieħed u ieħor għal dawn l-aħħar 100 sena jew inqas. Għaliex? Hija kwistjoni li bdiet kwistjoni politika. Il-ħaġa interessanti hija li din l-iskoperti kollha fuq il-qamar, dan l-interess fuq il-qamar, proprju beda kollox minn issue politika li kien hemm bejn żewġ partijiet fid-dinja. Kellek dik li tissejjaħ il-USSR, forsi fejn għandna r-Russja llum, l-East Asia, u wkoll għandek il-postijiet fejn huma tal-Amerika. Tajjeb allura kien hemm dawn il-battibekki politiċi ma' xulxejn. U għax beda jiġri? Filli dawn kienu qegħdin jiġġieldu jaraw daqsxejn żgħira minn minnhom se jagħmel l-aqwa armamenti. Kien hemm l-idea anke wkoll li jitkellmu fuq missili u missili li jitilgħu sew fl-ispazju u jinżlu f'post ieħor. Filli f'daqqa waħda l-ġirja ħadet daqsxejn ftit ġirja xjentifika. L-interess issa beda jikber ħafna fejn jidħol l-astronomija. U bħal dawn bejniethom bdew tellieqa biex jaraw min minnhom huwa l-aħjar u min minnhom se jkun qed jimxi l-iktar il quddiem. Infatti b'din il-ġlieda bejn il-USSR u l-Amerika, għall-bidu il-USSR kienet mixja ħafna l quddiem. Infatti l-Amerika bdiet tiġi ħafna wara ċertu skoperti li bdew jagħmlu r-Russi. Proprju din il-ġlieda fejn jidħol l-astronomija bejn ir-Russi u l-Amerikani bdiet proprju fl-1957, 1957, meta kellek ir-Russi li dawn tellgħu l-ewwel oġġett artifiċjali satellita, oġġett magħmul mill-bniedem mill-art ġewwa l-ispazju. Infatti dan il-proġett kien jissejjaħ bħala Sputnik 1. Ma kienx xi oġġett kbir, infatti jixebħuh ma' ftit ikbar minn ballun li nużaw fis-sajf f'dejn il-baħar. Dan li għandu warajja proprju hawnhekk hawn xjentist Russu li qed jaħdem u jibni dan l-oġġett artifiċjali, dan l-spaceship żgħir sa ċertu punt. Ftit ta' żmien wara mbagħad kellek ukoll ir-Russi li mxew biċċa oħra l quddiem. Mela kellek l-ewwel avveniment storiku fl-astronomija kien ir-Russi li jtellgħu l-ewwel oġġett
fl-ispazju u anke wkoll li jdur madwar id-dinja fl-1957. Ftit ta' żmien wara, propju ftit tal-ġimgħat wara, l-istess Russi din id-darba jerġgħu itellgħu spaceship ieħor, imma din id-darba ġo fih ikun hemm l-ewwel annimal ħaj. Kien propju kelb dan ta' warajja l-isem kien Laika, illi allura kien hemm il-mistoqsija imma bniedem jew oġġett li huwa ħaj jista' jitlaq mid-dinja u anke wkoll idur fl-ispazju? Kienet biċċa xogħol ftit kbira għaliex kien hemm ħafna mistoqsijiet minħabba l-arja, minħabba ċertu temperaturi, minħabba ċertu pressures ukoll. U infatti din il-kelba Laika kienet l-ewwel oġġett, l-ewwel organiżm ħaj li telaq mid-dinja u beda jdur fl-ispazju. L-isfortuna li ma tantx spiċċat tajjeb għaliex waqt li kienet qiegħda tivvjaġġa din Laika propju mietet u spiċċa li inħaraq kollox fl-aħħar mill-aħħar. Iktar il quddiem imbagħad kellek il-bnedmin li xtaqgħu jagħmlu pass ftit ikbar u r-Russi jerġgħu jkunu anke wkoll fuq quddiem. Għax kellek din il-proġett kbir li jersqu viċin il-qamar u bl-ewwel proġett tagħhom li kien jismu Luna 1 ir-Russi jersqu viċin ħafna tal-qamar tant li ppruvaw jieħdu anke wkoll xi informazzjoni permezz ta' ritratti. Dan propju ġara f'temp ta' sentejn fin-1959. Ftit iktar tard fl-istess sena kellek propju dan it-tieni proġett jissejjaħ Luna 2 illi dan ir-Russi rnexxielhom inniżlu dan l-spacecraft propju fuq il-qamar. U allura hawnhekk ħanuża l-kelma l-Amerikani kienu verament qegħdin lura. Kellek ir-Russi li tellgħu l-ewwel oġġett il barra mid-dinja, l-ewwel organiżm il barra mid-dinja, imbagħad kellek l-ewwel spacecraft li mar viċin ħafna tal-qamar, imbagħad fl-aħħar spiċċajna li naraw l-ewwel spacecraft li jillandja. Sa issa l-bniedem imma għadu ma ħareġ. U allura mbagħad ġara illi ftit iktar il quddiem kellek dan il-proġett jissejjaħ Ranger 7 illi dan irnexxielu jersaq ukoll viċin tal-qamar. Ma rnexxilux jillandja ma għamel xi ħaġa forsi ftit differenti u l-Amerikani ppruvaw illi jqumu ftit fuq tagħhom. Dik illi f'temp ta' kwarta dan l-spacecraft jirnexxielu jieħu mal-4000 ritratt sakemm imbagħad fl-aħħar mill-aħħar spiċċa lir-Ranger kraxxa ġol qamar stess. Imma l-ikbar biċċa xogħol u hawnhekk fejn l-Amerikani forsi kienu dawk li mxew il quddiem kien fil-proġett jissejjaħ Apollo 11. Mentri meta hawnhekk kellna l-ewwel bnedmin illi dawn rifsu fuq il-qamar. Propju kien fl-20 ta' Lulju tal-1969 illi l-ewwel bnedmin fosthom magħruf ħafna Neil Armstrong u Edwin Aldrin illi dawn niżlu propju fuq il-wiċċ tal-qamar u hemmhekk imxew u niżlu wkoll il-bandiera Amerikana. Forsi wieħed jgħid ma x'inhija l-esperjenza ta' dawn in-nies li kienu qegħdin fuq il-qamar. Propju l-ewwel ħaġa kienet li għandek gravità ħafna iktar żgħira. Allura aħna lil dawn l-astronawti meta naraw filmati tagħhom mixjin fuq il-qamar narawhom jaqbżu. Meta fil-verità dawn qegħdin jimxu b'mod normali bid-differenza li l-gravità tiġbidhom ħafna inqas. It-tieni narawhom libsin dak il-vest speċjali għaliex minħabba li fuq il-qamar m'hemm l-ebda ossiġenu li tikollhom supply ta' oxygen biex bekk jieħdu nifs, imma anke wkoll jgħin biex jiġġieled il-pressure, in-nuqqas ta' pressure anzi li hemm fuq il-qamar li tista' tagħmel ħsara kbira lill-bniedem. Allura mnalla kellhom daw il-vest li ħallewhom ħajjin u anke wkoll reġgħu lura. Imma meta nitkellmu ftit fuq il-qamar aħna li forsi naħarsu lejn il-qamar matul filgħodu jew inkella flaxija jew bil-lejl, ninnotaw li kieku kellna mpinġu l-qamar mhux kulħadd ipinġih l-istess. Infatti forsi jekk inħarsu lejn is-sema nindunaw li l-qamar ikun hemm drabi li jkollu shape partikolari imbagħad ikun hemm drabi oħra li jkollu shape ieħor. U allura forsi jistaqsi ma għaliex ikun hemm dawk id-drabi li l-qamar narawh sħiħ, dak li bl-Ingliż issejjaħ full moon. Jew inkella naraw dak li bil-Malti ngħidu l-uffelli tiegħu ikun qisu bħal parti minnu.
Ħanaraw daqsxejn żgħira ftit għaliex il-qamar jistgħu jkollu dawn ix-shapes differenti għaliex fil-verità kif għandi miktub warajja il-qamar jgħaddi minn qishom fażijiet differenti li aħna jekk immorru barra llejla jista' jkun li naraw il-qamar b'mod imma jekk jgħaddu b'temp ta' 10 ijiem nerġa' noħroġ barra u l-qamar insiblu li għandu shape totalment differenti. L-ewwel nett tajjeb illi insemmu daqsxejn ħaġa. Xi ħaġa li konna semmejniha fis-suġġett light and sound illi il-qamar minnu nnifsu ma jarmix id-dawl. Konna għedna li l-qamar huwa a non-luminous object, mhux bħal bozza, mhux bħax xemx, imma l-qamar huwa a reflector of light. Mela id-dawl li jagħti l-qamar mhuwiex tiegħu, imma dak huwa dawl li ġej mix-xemx qed jaqa' fuq il-wiċċ tiegħu u jerġa' jiġi jirrifletti lura. Allura għandi il-qamar li huwa reflector, a non-luminous object and a reflector of light. Imma rridu nżommu daqsxejn f'moħħna ħaġa wkoll li il-qamar waqt li huwa qiegħed hemm fl-ispazju, il-qamar ukoll qiegħed idur. Allura aħna se nkunu qegħdin naraw il-partijiet li qed jaqgħu fuqhom id-dawl tax-xemx. Lakin ħares daqsxejn ir-ritratt ta' warajja u forsi hemmhekk jidher li jiswallek in-nofs il-qamar. Mhux għax in-nofs ieħor sparixxa imma li għandi x-xemx ġejja minn din in-naħa, allura qiegħda tixel dik il-parti tal-qamar filwaqt li l-parti l-oħra qiegħda fid-dlam hemmhekk mhux qed jaqa' dawl fuqha u allura dik il-parti aħna ma narawhiex. Tixbaħ ħafna nistgħu ngħidu hekk jisek għandek id-day and night fil-każ tad-dinja. Allura meta inti tara parti mill-qamar, dak ifisser li inti qed tara dik il-parti mill-qamar kollu li qed tiqa' fuqu d-dawl tax-xemx. Infatti, f'dan it-time lapse li se jkun hawn warajja, se naraw daqsxejn fażijiet tal-qamar u meħud fuq numru ta' ġranet. Se jkun hemm ġranet fejn ikollok il-parti kollha tal-qamar li hija mixawla bħal mija issa, imma mbagħad ikollok partijiet li jkunu ftit mixawlin bħalma hija issa. Dak ifisser li dik il-biċċa żgħira hija dik l-unika biċċa mill-qamar kollu li aħna fil-pożizzjoni tagħna tad-dinja qed naraw li qed jaqa' fuqha id-dawl tax-xemx. Allura meta nitkellmu daqsxejn fuq il-qamar, irridu nżommu f'moħħna li l-qamar ukoll qiegħed idur madwar id-dinja. The moon is orbiting around the earth. U allura jekk naraw ftit kemm idum biex il-qamar idur dawra sħiħa mid-dinja. L-ewwel nett irridu nżommu ftit f'moħħna żewġ affarijiet. Il-qamar sa ċertu punt isu jiġbaħ id-dinja kif qiegħda ddur fuqha nnifisha u kif qiegħda ddur madwar ix-xemx. Ġifieri l-qamar idur fuq innifsu u fl-istess ħin qiegħed idur madwar id-dinja. L-interessanti huwa li l-qamar biex idur dawra fuq innifsu jieħu bejn wieħed u ieħor 28 days. Filwaqt li l-qamar biex idur dawra sħiħa madwar id-dinja jieħu l-istess ħin. U allura dak ifisser li aħna fid-dinja ma nkunux qegħdin narawh idur fuq innifsu għaliex qisna qed naraw snapshot tal-istess pożizzjoni. B'hekk nistgħu ngħidu li għalhekk li inti meta tħares fuq il-qamar dejjem taraw l-istess shapes fuqu, l-istess affarijiet skuri. Kważi kważi aħna qatt ma nistgħu naraw mid-dinja in-nofs ieħor tal-qamar kif inhu. Għax dejjem qed ikollna l-istess ħaġa li qiegħda tħares lejna. Imma dak li jiġri li waqt li qiegħed idur jgħaddi minn dawn il-fażijiet differenti. Hawnhekk għandi daqsxejn dan ir-ritratt li qiegħed juri kif qegħdin jaqgħu id-dawl tax-xemx. Mela jekk nibda fin-nofs li hija l-iktar ħaġa faċli, dak ifisser li d-dinja qiegħda f'pożizzjoni u anke wkoll il-qamar illi d-dawl kollu tax-xemx aħna qegħdin narawh kollu jaqa' fuq il-qamar u jirrifletti lura. Meta jgħaddi iktar żmien ifisser li l-qamar mexa f'pożizzjoni oħra u allura qed naraw dik il-parti biss illi fuqha qiegħda taqa' x-xemx. U dawn jibqgħu għaddejjin, infatti kollha kemm huma fl-astronomija għandhom l-isem tagħhom.
Jekk kellna nieħdu ritratt tal-qamar fi ġranet differenti, fil-jielet differenti u nagħmluhom wara xulxin, subħallu naraw dak it-timelapse tal-ewwel imma iktar mifrux. Jekk naraw ftit l-ewwel waħda li tidher felli verament irqiq. Il-qamar jgħid kollu kemm hu hemmhekk. Imma aħna qegħdin naraw biċċa minnu biss għaliex dik temm hija l-unika biċċa li qed jaqa' fuqha d-dawl tax-xemx. Għalhekk tajjeb li nżommu f'moħħna li kieku l-qamar huwa a luminous object li qed jarmi d-dawl tiegħu stess, kieku aħna l-qamar dejjem narawh b'dan il-mod. Imma hekk qiegħed jurina illi l-qamar qed jirrifletti id-dawl li qed jaqa' fuqu minħabba x-xemx. Iktar ma jgħaddi żmien, il-qamar qiegħed idur fil-pożizzjoni tiegħu u allura ħanibdew naraw partijiet iktar minnu li qed jaqa' fuqhom id-dawl tax-xemx sakemm jasal f'mument li aħna naraw il-circumference kollu, bħallu narawh kollu kemm hu. U hemmhekk fejn aħna nsejħulha full moon. Jerġa' jgħaddi żmien u nibdew naraw imbagħad qisu il-pożizzjoni tal-qamar tkun bidlet il-pożizzjoni tiegħu sakemm jerġa' jkolli jiena dak il-felli żgħir. Wara dan se jkun hemm xi jiem fejn ma nara xejn għaliex il-qamar tkun eżatt ma narax l-ebda surface li jkun mixewl, tkun in-naħa l-oħra, dak jisejjaħ new moon u s-cycle jerġa' jibda mill-bidu. Daw ta' hawnhekk aħna nsejħulhom the phases of the moon, daw il-fażijiet kollha fil-qamar illi aħna fid-dinja tagħna naraw b'dan il-mod li għandi hawnhekk warajja. U allura tkun ħaġa interessanti li forsi fil-jiem li ġejjin wieħed ikun jista' li flaxija jinnota ftit dawn il-fażijiet tal-qamar u jgħid ara bħalissa pereżempju għandna full moon jew inkella se jkollna xi new moon, konna qamar ieħor. U wieħed forsi jibda jara ftit iż-żmien f'temp ta' xahar dawn il-fażijiet differenti tal-qamar kif huma. Għalhekk sakemm nerġgħu niltaqgħu għad-darba li jmiss, tkun ħaġa interessanti li wieħed forsi jkompli jiftaħ daqsxejn fuq informazzjoni marbuta mal-qamar, marbuta mal-fażijiet, forsi jara anke wkoll dokumentarji biex jekk il-bambin irid fil-lezzjoni li jmiss se nkunu din nitkellmu issa wkoll fuq il-qamar imma fuq xi ħaġa interessanti oħra. Dawk li jissejħu eklissi. Ħanibdew naraw daqsxejn kif il-pożizzjoni tal-qamar se nibdew naraw ċertu shapes u avvenimenti interessanti li aħna nistgħu naraw mid-dinja. Allura se jkollna relazzjoni ta' bejn id-dinja, il-qamar u x-xemx. Sakemm nerġgħu niltaqgħu l-aħwa ħudu ħsieb slim lilkom il-kumplament tal-familja tagħna.